Bħalissa 273 immigrant jinsabu fuq il-bastiment ta' Aurelia barra l-kosta Taljana ta' Trapani, Lesti Biex Jidħlu fis-Qallija. 575 immigrant ieħor jinsabu fil-port ta' Cala Pisani u 848 immigrant ieħor ħallew in-Nofshinar ta' Lampedusa sabiex itaffu mill-piż li għandhom il-faċilitajiet tal-immigranti. 75 immigrant fuq iż-żewġ bastimenti ġew pożittivi għal COVID-19. Fl-istess waqt madwar sittax-il bastiment żejb 260 tuneżina abbord jew ġew salvati mill-gwardji Taljani jew għadhom jistennew biex jidħlu fil-portijiet. Fid-dawl ta' din il-mewġa ta' immigranti anke minħabba l-imxija tal-coronavirus, diversi politiċi Taljani talbu għall-għelq tal-portijiet, iżda din it-talba ġiet miċħuda mill-Qorti Reġjonali Amministrattiva f'Palermo. Għal dan Matteo Salvini għedet li se jkun qed jieħu azzjonijiet legali kontra l-Gvern Taljan. Minnaħa l-oħra l-Partit Ċentrali Taljan fetaħ kawża kontra Salvini u Nello Musumeci fejn akkużawhom li qed joħolqu allarm fals fost oħrajn. Fl-Italja s'issa din is-sena daħlu aktar minn 17,500 immigrant.